Il-kol aħwa. Din hija tema magħżula għal vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta, żjara fuq jumejn bejn is-Sibt u l-Ħadd li ġej. Matul din iż-żjara grupp ta' studenti se jippreżentaw ġabra ta' espressjonijiet artistiċi li jagħmlu huma stess għal din l-okkażjoni importanti għal poplu Malti u Għawċi. Net News għal kummenti ta' Don Ruben Gawċi illi spjegalna aktar dwar l-attività li ttellat it-tlieta filgħodu fil-Kulleġġ Missjonarju ta' San Pawl fir-Rabat. Tul dal-aħħar ġimgħat l-istudenti ġew mistiedna biex isu jafu iktar Papa Franġisku, provdejna riżorsi u għajnuniet u anke mument ta' riflessjoni biex jesprimu x-xewqat tagħhom u l-ħolm tagħhom ta' kif jgħixu f'soċjetà bħal aħwa. U eventwalment preżentaw dawn l-espressjonijiet artistiċi u xuħut minnhom ukoll se nippreżentawhom lill-Papa anke forma ta' ktieb. Allura illum huwa moment fejn l-istudenti qegħdin jippreżentaw anke b'mod simboliku dawn l-espressjonijiet biex ikomplu anke juru lil-xulxin lis-soċjetà Maltija kif il-ħolm sabiħ tagħhom għandna aħna wkoll ngħinuhom biex iwettquh fil-konkret tal-messaġġ ċentrali tal-żjara tal-Papa fostna li ngħixu iktar bħal aħwa. F'tul dal-proċess kienu voluti madwar 60 skola, ġew mistiedna l-iskejjel kollha. Imma ġew parteċipaw b'mod dirett 60 skola illi wkoll qasmu magħna dawn l-espressjonijiet artistiċi. U allura kienet verament ħafna entużjażmu biex fost il-ħafna affarijiet li kienu għaddejjin tul dal-ġimgħat u għadhom għaddejjin ukoll inħejju ruħna għal din miġġi tal-Papa fostna nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej. Matul l-attività intwera wkoll filmat ta' kanzunetta bl-isem ta' Franġisku miktuba minn Awgusto Kardinali li hija l-kanzunetta uffiċjali ta' din iż-żjara.